Alla tana isma talbtana ejna u jaqaf Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma it-talbtana dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija mbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma it-talbtana dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erbieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmijak, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-glorja meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misterju tal-glorja meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-murejmija kim birka inti fost in-nisa
u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, imbirk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sidna Marija ġiet inkoronata Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimbirk inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana ta' ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik li l-ekinajtu għaliex aħna turufnati u li teva
lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-truframent lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Jissirħu fil-paċi. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal-btana. Missier eternalla. Iben Alla li fdejt id-dinja, Spirtu qaddis Alla, Trinita qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka tar-rabta l-ġdida, bib tas-sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kenda l-midimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tar-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. U Alla inti ridt li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġen Qazza Marija tina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin bit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Nejdu issa talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost siqtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ ta' ninfern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja telfin tal-erwieħ.
Amen.